l-Assoċjazzjoni ta' Minħaddem, il-Kamra tal-Kummerċ kif ukoll il-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji qed jibqgħu jinsistu li jridu laqgħa urġenti tal-MCSD. Fi stqarrija maħruġa fl-aħħar jiem huma spjegaw kif is-sitwazzjoni preżenti dwar l-inkjesta Vitals qed tpoġġi l-istabbiltà ta' pajjiżna kif ukoll ir-reputazzjoni ta' Malta f'riskju kbir. Blaqdiet tal-employers jgħidu li isem pajjiżna diġà ħadqa ta' ħarta meta Malta ġiet greylisted u għalhekk irridu noqogħdu attenti. Dan apparti li ċerti attakki u l-użu ta' frażijiet bħal-establishment mhux qed jgħinu lis-sistema tal-ġustizzja. F'kummenti lil Net News Paula Bela, il-President taċ-Chamber of SMEs, sostna li dawn l-attakki fuq il-ġudikatura huma kundannabbli. Kliem li jagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' Malta u ħsara għall-investiment barrani. Aħna wkoll ħassejna li għandu jintaqa' l-MCSD biex aħna nindirizzaw dawn il-żminijiet diffiċli li għaddejjin minnhom bħalma tafu dawn l-affarijiet li qed jiġru huma xi ħaġa ta' inkwetanti għall-ekonomija wkoll, apparti għad-demokrazija, u aħna ħassejna ir-responsabilità il-tliet bodies li nirrappreżentaw il-membri tagħna nirrappreżentaw irridu li l-affarijiet ikunu hawn Malta jimxu il-qudiem. Inħossu li għandu jkun hemm meeting tal-MCSD biex nindirizzawhom u jindirizzawhom kulħadd. Hija problema ta' kulħadd u nħallu dejjem l-istituzzjonijiet ta' Malta jaħdmu, mhux jaħdmu meta rriduhom, jaħdmu dejjem. Fl-istqarrija il-korpi kostitwiti saħħu wkoll fuq l-importanza ta' trasparenza u l-kontabilità biex tkun imħarsa is-saltna ta' dritt. Min-naħa tiegħu Joseph Buġejja, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, qal l-Union tattendi kull laqgħa li tagħmel l-MCSD. Tissejjaħ il-laqgħa aħna l-kull laqgħa li jkun hemm nattendu u naraw li d-dialogu soċjali li netant nemmnu bih bħala soċjetà Malti għad nimxu l-qudiem, mhix kwistjoni jekk naqbel xi jew le. Intant għadu mhux magħruf meta se ssir din il-laqgħa il-li stejħet il-ġimgħa li għaddiet mill-employers.